L-MP Laburista Alfred Sant ħareġ attakka l-Gvern ta' Roberta Bela rigward is-sitwazzjoni tal-biki fil-kapitali, sitwazzjoni bla kontroll ta' xejn li spiċċat fija l-Belt Valletta. Ir-residenti stess ilhom fuq sena jissapportu l-istorbju u l-mużika għolja madwar it-toroq tal-kapitali. Permezz ta' post fuq Facebook, Alfred Sant qal li minn belt kwieta li kienet tiġbed lejha turiżmu ta' kwalità, issa spiċċajna bil-Belt Valletta mimlija storbju sa' sigħat bikrin ta' filgħodu. Għazit jgħid li s-sitwazzjoni tal-Belt Valletta spiċċat bla kontroll. Għadu sissa ma sar xejn biex terġa' tingħata d-dinjità lil belt mimlija siti storiċi jixraqla. Dan bi kritika ċara lejn il-gvern tiegħu stess. Fil-fatt f'kumment minnhom taħdin l-istess post persuna fakret lil Alfred Sant li hu jifforma parti mill-Partit Laburista, l-istess partit li ddaħħal l-avviż legali. U għalhekk Sant stess għandu jagħmel pressjoni fuq Roberta Bela fisem ir-residenti Beltin dwar din is-sitwazzjoni tal-biki. Dan fil-wans li persuna oħra staqsiet għalfejn il-politiċi idumu snin biex jammettu żball li jkunu għamlu, detriment għal poplu Malti u Awċi kollu. Grupp ta' residenti Beltin fakru kif l-avviż legali tal-Labor ma kien suċċess, hekk kif mill-bidu net taffettwat li residenti blar mod possibbli. U dan kollu ħtija tal-gvern, l-awtoritajiet, il-korp tal-pulizija u l-Kunsill Laburista tal-Belt. Kommenti ieħor ifakkar kif kienu gvernijiet nazzjonalisti li taw il-ħajja lil belt kapitali aktar minn 10 snin ilu grazzi għall investimenti kbar li saru. Iżda l-Partit Laburista li tiegħu Alfred Sant huwa parti jemmen li grazzi għall mużika għolja li qed tindaq sa sigħat bikrin ta' filgħodu taw il-ħajja lil belt kapitali. Xi ħaġa li anke n-negozji infushom u s-sidien tal-butik hotels huma assolutament kontra għaliex spiċċajna naraw li l-belt tinbidel qisha paċi minflok qed niġbdu turiżmu ta' kwalità.